Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Aquatic Resources Malta, Dr. Frank Fabri, nidew il-proġett Diversifikazzjoni tal-Ispeċi fl-Akwakultura Maltija. Dan il-proġett ta' €1,000,000 inkluż mill-Fond Ewropew Marittimu tas-Sajd u l-Akwakultura tal-Unjoni Ewropea għandu lan li jindirizza l-vulnerabilità tas-settur permezz ta' trobbija f'ċiklu magħluq. Bħalissa dan diġà qed isir fuq żewġ speċi, dawk tal-awrat u l-ispnott u qed jipproduċi mal-2500 tunnellata kull sena minn dan il-ħut. Issa bil-proġett il-ġdid se jiġu introdotti wkoll l-ispeċi tal-aċjola u l-pagri, waqt li jiġu żviluppati protokolli ta' trobbija ta' valur għoli. Għal dan il-għan l-Aġenzija Aquatic Resources Malta attrezzat il-faċilitajiet tagħha kif meħtieġ biex l-ispeċi differenti jgħaddu minn proċess għal ieħor, waqt li l-akwist taż-żewġ speċi saret permezz ta' sejħa pubblika. Is-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajd faħret il-ħidma li qed twettaq l-Aġenzija. Permezz ta' dan il-proġett ta' kważi €1,000,000 qegħdin naraw li jitfaqsu żewġ tipi ta' ħut ġodda, l-aċċol u l-pagru biex fl-aħħar mill-aħħar inkomplu insostnu il-provista tal-ikel ġewwa pajjiżna, inkomplu ndawru l-ekonomija u anke noħolqu opportunitajiet ta' xogħol għal Maltin u l-Awċin kollha. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija stqar li dan il-proġett jirrifletti l-impenn tagħhom bħala pass kruċjali biex issaħħaħ il-kapaċità nazzjonali fil-qasam tal-akwakultura. Jum għażiż ħafna l-Aquatic Resources Malta, għaliex fih 9 ta' Mejju, jum l-Ewropa, qed inniedu proġett kofinanzjat minn fondi Ewropej. Illum qed inniedu proġett marbut ma' diversifikazzjoni fi speċi fis-settur tal-akwakultura. Dr. Jurgen Mifsud, xjenzat u riċerkatur fl-Aġenzija, spjega li b'dan il-proġett se jiġu introdotti teknoloġiji avvanzati bħal sistemi ta' monitoraġġ awtomatizzati kif ukoll fix-xfid bħal probiotiċi u kompla jispjega li se jiġu żviluppati protokolli għal kull speċi li jkunu applikabbli kemm lokalment kif ukoll f'żoni kostali Ewropej oħrajn. Semma wkoll li lejn l-aħħar tal-proġett se jiġu offruti sessjonijiet edukattivi għal studenti u professjonisti fis-settur. Mark Vella, kap tal-komunikazzjoni tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, qal li l-proġett se jġib flimkien l-innovazzjoni u s-sostenibilità favur id-diversità fl-akwakultura.